Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci, qalet li f'pajjiżna feċċew 8 każijiet ġodda ta' persuni infettati bil-coronavirus. Minnhom 4 ġew minn trasmissjoni lokali. F'konferenza tal-aħbarijiet, Charmaine Gauci qalet li issa l-każijiet tal-coronavirus telgħu għal 38 bil-persuni infettati jinsabu kollha fi stat ta' saħħa tajba. Minn dawn il-każijiet hemm tifel Malti ta' 3 snin li kellu kuntatt ma' persuna li kienet pożittiva għal coronavirus il-ġimgħa li għaddiet. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika ċċennat li ċkejken jinsab fi stat tajjeb ta' saħħa u ħarġulu s-sintomi fil-15 ta' Marzu meta kien diġà waqaf jattendi l-iskola. Il-każijiet l-oħra jinvolvu Taljan ta' 58 sena li mar Ruma u ibnu ta' 15-il sena. Il-familja kienet fi kwarantina wara l-om ta' din il-familja l-ġimgħa li għaddiet ir-riżultat pożittiv għall-influwenza tal-coronavirus. Il-Professur Gauci qalet li Ingliża ta' 59 sena li tgħix Malta daħlet l-isptar Mater Dei bi ksur. Hija baqgħet tinżamm l-isptar għall-kura u fit-13 ta' Marzu ħarġula sintomi respiratorji u riżultat pożittiv għall-coronavirus. Iżda l-pazjenta li kienet fil-kamra ħdejha riżultat fin negattiv. Minkejja qiegħda tinżamm fi kwarantina flimkien mal-impjegati li ħadu ħsieb lil din il-pazjenta. L-awtoritajiet tas-saħħa qalu li f'dan il-każ jittieħdu l-prekawzjonijiet. Mill-ewwel għalaqna s-sala biex aħna nkunu żgur li ma jkunx hemm iktar firxa lejn pazjenti oħrajn u sa issa għandha l-sala għadha magħluqa u tibqa' magħluqa għal numru ta' sigħat sakemm aħna nkunu żgur li s-sitwazzjoni qiegħda stabbli. Tfajla Maltija ta' 26 sena li ġiet lura mir-Renju Unit ukoll ir-riżultat pożittiv għal coronavirus waqt li kienet fuq kwarantina mandatorja. It-tfajla ġiet lura fit-13 ta' Marzu u fuq din l-istess titjira kien hemm raġel ta' 62 sena li wkoll ħareġlu l-virus waqt li kien taħt kwarantina mandatorja. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika qalet li Malti ta' 28 sena irriżulta pożittiv għal coronavirus. Iż-żagħżugħ ma sifirx imma jaħdem f'ambjent fejn kien hemm persuna li sifret lejn sqallija. Għaldaqstant qed jiġi suspettat li kellu kuntatt ma' persuni li sifru u dawn kellhom sintomi ħfief. Bħal dan il-każ hemm Malti ta' 52 sena li ħarġulu s-sintomi fl-10 ta' Marzu u rriżulta pożittiv għal coronavirus. Ir-raġel li jaħdem f'kumpanija privata ma sifirx u ma kellu l-ebda kuntatt ma' nies li sifru. Bis-suspett huwa li setaħ l-virus mill-ġim li attendi. Il-Professur Charmaine Gauci qalet li jiżdiedu l-każijiet għaliex saru qrib l-1000 test għal coronavirus biex kemm jista' jkun il-każijiet jinqabdu minn kmieni. Qegħdin dejjem inżidu iktar is-swabs, meta tfittex iktar tistenna laħassib iktar, allura n-numru ta' każijiet dejjem qegħdin jiżdiedu u aħna fil-fatt għamilna swabs li huma relatati ma' nies li għandhom sintomi u li kienu msifrin barra jew inkella li aħna kellna xi suspett fuqhom. Għamilna 939 swabs li huwa numru li huwa sostanzjali. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika qalet li l-awtoritajiet tas-saħħa se jiltaqgħu ma' sidien tas-supermarkets sabiex ituhom pariri li għandhom isegwu biex ikomplu joffru servizz lill-konsumatur u tiġi mħarsa s-saħħa pubblika. U l-appell għall pubbliku huwa li n-nies kemm jista' jkun jevitaw li jkollhom kuntatt ma' nies oħrajn jekk m'hemmx vera bżonn. Dan huwa l-appell qed isiru mill-pajjiżi kollha għaliex nafu li inti jista' jkollok persuni fil-komunità li għandhom anke sintomi li huma ħfief, allura l-aqwa mod li inti tista' tevita huwa li inti tevita l-kuntatt, il-ħasil tal-idejn importanti ħafna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.